Is-sagrifiċċju ta' l-Ewkaristija. Il-Qudiesa hija ġrajja li fiha Alla jikkonferma l-patt tiegħu li jagħmel magħna u jikkonferma wkoll li aħna wliedu. Kemm il-darba kantajna jew għedna l-kliem ħaruf ta' Alla matul il-Qudiesa u kemm il-darba rajna lis-saċerdot jolli l-ostja maqsuma u jgħid dan hu l-ħaruf ta' Alla. Il-ħaruf huwa Kristu. Dan huwa fatt. U fatt li tant rajnieh li ftit li xejn nagħtuh l-importanza li tixraqlu. Ġesu huwa aktar. Ġesu huwa Mulej, huwa Alla, Salvatur, Messija, Sultan, Saċerdot, Profeta u il-ħaruf. Dan kollu nafuh, iżda għad notajna xi ħaġa. Innutaw li waħda minn dawn il-kelmiet hija differenti mill-oħrajn. L-ewwel seba' Mulej, Alla, Salvatur, Messija, Sultan, Saċerdot, Profeta huma kollha titoli li bihom nindirizzaw lill-bniedem Alla. Titoli ta' dinjità, ta' erf, seta' u stat soċjali. Iżda il-kelma ħaruf hija differenti. Ejjew ninsew it-tifsiriet simboliċi li nġemgħu tul 2000 sena u nippretendu li qed nisimgħu għall-ewwel darba din il-frażi. Ġesu huwa l-ħaruf ta' Alla. Il-ħaruf mhux xi annimal li jiġbed ammirazzjoni jew interess. La huwa msemmi għall-intelligenza tiegħu, la huwa b'saħħtu u lanqas huwa attraenti. Hemm annimali oħra li huma aktar deni li xxebbaħhom ma' Kristu. Pereżempju, l-iljun ta' Ġuda. L-iljun huwa majestuż, b'saħħtu, jaħkem fuq kulħadd, ħadd ma jagħmel l-arja miegħu. Iżda l-iljun ta' Ġuda jissemma darba fl-Apokalissi waqt li l-ħaruf jiddomina fir-rab tal-ġdida. Jekk ridu nesperjenzaw ngħixu l-Qudiesa bħala l-ġenna fuq l-art, irridu nkunu nafu aktar. Irridu nkunu nafu x'inhu l-ħaruf. Għaliex insejħu l-Kristu il-ħaruf. Allura irridu morru ħafna lura fl-istorja. F'Iżrael fl-antik il-ħaruf kien dejjem identifikat mas-sagrifiċċju. Is-sagrifiċċju tal-annimal kien wieħed mill-eqdem mod ta' qima mogħtija l-Alla. Ftakru f'Kajin u Abel. Fil-Ġenesi offerti ta' ħruq fi żmien Noè, Abram, Ġakob. Iżda l-attenzjoni tagħna taqal aktar fuq is-sagrifiċċju ta' Melkisedek u dak ta' Abram. Melkisedek huwa l-ewwel saċerdot li jissemma fl-Iskrittura u ħafna huma dawk li qisuh bħala figura ta' Ġesu Kristu. Huwa kien saċerdot u sultan. Dawn il-missjonijiet il-qudiem ikunu applikati għal Kristu. Il-Ġenesi jgħidilna li Melkisedek kien sultan ta' Salem, art li l-qudiem kellha tkun magħrufa bħala Ġerusalem, il-belt tal-paċi, Salm 76. Ġesu għad ikun sultan ta' Ġerusalem tas-sema u wkoll bħal Melkisedek ikun prinċep tal-paċi. L-aħħar dettal importanti ħafna dwar Melkisedek huwa l-fatt li s-sagrifiċċju tiegħu ma kienx ħruq tal-annimali, iżda huwa offra ħobs u mbit kif kellu jagħmel Kristu fl-aħħar igla meta waqqaf l-Ewkaristija. Abram reġa' żar il-Salem ftit ta' snin wara meta Alla talbu joffri l-ibnu Iżak bħala sagrifiċċju. Dan kien fl-art ta' Morija. Interessanti li skont it-tieni ktieb tal-Kronaki, l-olja ta' Morija fejn kellu jissagrifika l-ibnu Abram huwa l-istess lok post fejn il-qudiem kellu jinbena t-tempju ta' Ġerusalem. L-Iżraeliti hawn jiftakru fil-weda li għamel Alla lil Abram li jagħmlu missier ta' ġens kbir għax kienu bdieħ. Tantu hekk minn Abram
ismu sar Abraham. Insibu ħafna xebħ bejn Iżak u Kristu. L-ewwel nett, Ġesu bħal Iżak ngħidu li kien it-tifel uniku tal-missier li tant kien iħobb. Bħalma Iżak ġar l-injam il-ħatab għas-sagrifiċċju, l-istess għamel Kristu ġar l-injama tas-salib għas-sagrifiċċju. It-tnejn telgħu l-għolja f'Ġerusalemm. Fil-fatt l-għolja tal-Kalvarju hija waħda mill-għoljiet tal-Morija. Naturalment, il-ħaruf huwa figura ta' Ġesu Kristu, ta' Alla nnifsu. Kif jgħidilna San Pawl lill-Galatin, biex fi Kristu Ġesu il-barka ta' Abraham tilħaq il-ġnus kollha. Fi żmien tal-iskjavitu tal-Iżraeliti ġewwa l-Eġittu, is-sagrifiċċju kien jokkupa parti ċentrali u essenzjali tar-reliġjon tagħhom. X'kienu jfissru s-sagrifiċċji għall-Iżraeliti? Is-sagrifiċċju tal-annimali kien ifisser ħafna lihom. L-ewwel li Alla huwa s-sit tal-ħlejjaq kollha Salm 24, għalhekk kienu jroddu lura l-Alla dak li bidriet kien tiegħu. Kienu joffrulu l-ħruq tal-annimali li huwa stess ħalaq. B'hekk kienu qed ifaħħru l-Alla li kollox minnu ġej. It-tieni, is-sagrifiċċju jista' jkun att ta' ringrazzjament, il-ħolqien huwa rigal għall-bnedmin u għalhekk jagħtuh lura dak li rċevew minn għandu. Hekk ngħidu f'Salm 116, x'inrott lil mulejja l-ġid kollu li għamel miegħi. Tlieta, is-sagrifiċċju jista' jkun xhieda, marka, timbru ta' patt jew ftehim, ta' kuntratt, bħalma hu ġurament quddiem Alla. Ir-raba' punt, sagrifiċċju jista' jkun sinjal ta' indiema u tpattija għan-nuqqasijiet tal-bniedem. Min joffri s-sagrifiċċju jkun qed jiddikjara li hu ħati u ħaqqu l-kastik jew il-mewt, għalhekk joffri bħala vittma annimal. L-annimal ikun qed jieħu post dak li jkun qed joffri s-sagrifiċċju, qiegħed minfloku biex ipatti għalih. Iżda, is-sagrifiċċju ewlieni tal-Iżraeliti kien dak tal-għajt li wassalhom għal ħelsien tagħhom mill-iskjavitu tal-Eġizzjani. Kien Alla nnifsu li għamar ordna lil kull familja Iżraelita biex tħejji ħaruf safi bla ebda teba' u mingħajr ma jiksrulu l-ebda għadma, joqtluh u b'demmu jċabsu l-blata tal-bib ta' barra. Dak il-lejl stess kellhom jiklu l-ħaruf kollu. Kull min segwa dawn id-direzzjonijiet, l-ewwel wild tagħhom kien imħares mill-mewt. Min ma segwix dan l-għamar, l-ewwel wild mietlu matul il-lejl flimkien mal-ewwel wild tal-merħliet tagħhom. Mela dak il-ħaruf li kellhom jissagrifikaw miet bħala ran għall-ewwel wild ta' kull familja. Il-ħaruf ħall-post tal-ewwel tifel. Il-għajt mela kien att ta' fidwa, ħlas jew tpattija. L-ewwel wild ma kinux biss meħlusin, iżda kienu wkoll ikkonsagrati bħala saltna ta' saċerdoti ġens qaddis. Fl-Eżodu insibuha kapitlu 19. Il-mulej Alla qallhom ukoll biex jibqgħu jfakru din il-ġrajja tal-għajt kull sena. Tom ukoll it-tifsira u l-kliem li bihom kellhom jispjegaw dan ir-ritwal lil uliedhom għal ġenerazzjonijiet futuri. Din hija l-ikla magħrufa bħala seder. Bit-twaqqif tat-Tempju f'Ġerusalemm fis-sena 960 qabel Kristu, Iżrael baqgħet toffri l-Alla sagrifiċċji. Ta' kuljum, is-saċerdoti kienu joffru żewġ teħrief, wieħed filgħodu u l-ieħor fil-għaxija, biex ipattu għad-dnubiet tan-nazzjon. Matul il-jum kienu jsiru sagrifiċċji oħra privati. Kienu joffru moż, barrin, ħamiem u ġiela fost oħrajn.
Dawn kienu jiġu sagrifikati fuq altar kbir tal-bronz fid-daħla tat-tempju. Il-tempju kien imbena fuq l-istess post fejn Melkisedek kien offra ħobs u mbit u fejn Abram kien se offri l-ibnu Iżak u fejn Alla kien ħalef wiegħed li salva l-ġnus kollha. Il-jum tal-Għid baqa l-aktar jum importanti fejn insibu li madwar 2.5 miljuni pellegrini imorru f'Ġerusalem. Dawn kienu jinġabru minn madwar id-dinja magħrufa kollha ta' dak iż-żmien. X'kien il-valur ta' dawn is-sagrifiċċji? Il-vittma maħruqa offruta bħala sagrifiċċju l-Alla ma kienx biżżejjed għal-Alla. Huwa ried ukoll sagrifiċċju intern. Hekk insibu f'Salm 51. Għaliex lilek ma jogħġbokx is-sagrifiċċju, noffrilek vittmi maħruqa u ma tilqaħħomx. Is-sagrifiċċju tiegħi o Alla u l-qalb niedma, qalb maqsuma u sobina ma twarrabix o Alla. Ġesu wkoll kien josserva l-Għid ta' kull sena. Min jaf kemm kien mill-ħaruf l-ewwel mal-familja tiegħu, imbagħad mal-Apostli. U li tieħu sehem fl-ikla tal-ħaruf kien l-uniku mezz li ludi den tal-isem seta' jġeddet il-patt tiegħu ma' Alla. Il-festa tal-Għid kienet ċentrali għall-missjoni ta' Kristu. Kien mument deċiżiv u definit. Ġesu kien il-ħaruf. U meta sab ruħu quddiem Pilatu, jgħidilna San Ġwan l-Evanġelista, kien il-jum ta' tħejjija tal-Għid kien madwar is-6 siegħa. Ġwanni kien jaf li s-6 siegħa kien il-ħin meta s-saċerdoti jibdew joqtlu l-ħrief tal-Għid. Dan mela kien il-mument meta kien se jkun is-sagrifikat il-ħaruf tal-Alla. Jgħidilna wkoll li ebda għadma ma tkissret minn ġisem Kristu biex isseħħ l-Iskrittura. San Ġwan ikompli għajdilna li l-Kristus ewħ imbit qares bi sponza fuq qasba tal-issopu. L-issopu kienet bħal qasba fera li skont il-liġi kellha tintuża biex biha is-saċerdot irroxx ibierek lin-nies bid-demm tal-ħaruf maqtul fil-Għid. Qed naraw rabta kbira bejn ir-rid li kien isir fl-Antik Testament fl-Għid u t-twettiq li seħħ fil-Għid il-ġdid bis-sagrifiċċju tal-mewt ta' Ġesu. Minn dan nikkonkludu skont San Ġwan li fis-sagrifiċċju l-ġdid u definittiv tal-Għid Ġesu huwa kemm is-saċerdot u kemm il-vittma. Is-sagrifiċċju ta' Ġesu fuq is-salib għamel dak li d-demm ta' miljuni ta' naġ barrin jew mos ma seta' qatt jagħmel u x'għamel eżatt insibuha fl-ittra lil-Lut. Hekk jgħidilna San Pawl, għax ma jistax ikun li d-demm tal-gniedes u tal-mos ineħħi d-nubiet. Id-demm ta' 250,000 ta' ħrief ma seta' qatt tisalva l-ġens ludi anqas u anqas lid-dinja biex impattu għad-nubiet kontra Alla li huwa tajjeb, infinit u etern. L-umanità kellha bżonn ta' sagrifiċċju perfett, sagrifiċċju tajjeb bla teba u bla qis, daqs Alla innifsu. U dan kien Ġesu Kristu li hu biss seta' fi kliem San Pawl ineħħi d-dnub bis-sagrifiċċju tiegħu innifsu. Xi jfisser il-ħaruf ta' Alla? Dan hu l-ħaruf tal-Alla. Qatt għadda minn moħħna dan il-ħsieb għaliex Ġesu kellu jkun ħaruf mhux xi żiemel sabiħ jew tigra jew xi annimal ieħor kbir potenti b'saħħtu. Għaliex fl-Apokalissi nsibuh dejjem bħala ħaruf u lest tal-qatla?
Għaliex fil-Quddisa dejjem insejħulu ħaruf? Għaliex huwa ħaruf biss u ħaruf dejjem lest li jkun vittma għalina u li se jidħol u jiffittja eżatt fil-pjan tas-salvazzjoni. Mela, xi jfisser ħaruf ta' Alla? U għaliex Ġesu nsejħulu l-ħaruf? U għaliex il-ħaruf neħħidnu bit-tad-dinja u tant neħħihom inaddafhom sewwa li qisu qatt ma kienu jeżistu. Ara minn studju awtorevoli nafu li dawn huma kliem awtentiċi ta' Ġwanni l-Battista. Ejja narawhom ftit ftit. L-ewwel nett għandna żewġ referenzi magħrufin mill-Antik Testament. L-ewwel waħda l-għanja tal-qaddej sofferenti tal-Alla, skont il-profeta Eżajija, meta ixebbaħ id-batija tal-qaddej sofferenti tal-Alla, jiġifieri ta' Ġesu Kristu, ma' ħaruf meħud għal-qatla. Ismgħu x'kiteb Eżajija. Ħaqruh u għatalihom, bla ma biss ma fetaħ fommu bħal ħaruf meħud għal-qatla. Eżajija kapitlu 53. Aktar importanti, Ġesu kien imsallab fil-festa tal-Għid u minn dak il-mument il-qudiem hu kellu jkun il-veru ħaruf tal-Għid li fih u bih kienet imwettqa t-tifsira, il-figura tal-ħaruf tal-Għid ludi fl-Eżodu mill-Eġittu, ħelsien mill-ħakma fl-Eġittu u l-ħelsien għal-vjaġġ lejn l-art imwiela. Il-Papa Benedittu XVI jikkwota teologu Ġermaniż Ġeremijas u jgħid li dan jagħmel din l-osservazzjoni sabiħa ħafna. Ġeremijas jgħid li l-kelma Ebrajka talija tfisser tifel jew ħaruf jew għaddej. Mela San Ġwan għamel referenza għal qaddej, il-qaddej tal-Alla. U din il-kelma tfisser ukoll li Kristu kien il-ħaruf. Nisimgħu t-tielet tifsira kemm sabiħa rigward dik it-tifsira ta' tifel. Niftakru meta Ġesu kien fit-tempju ta' 12 sena li ħasbu li hu mitluf kemm Ġuseppi u kemm Marija u meta sabuh tiftakru x'weġibhom hu għalilhom jien għandi nkun f'dak li hu ta' missieri. Issa jekk f'mument kruċjali fl-istorja ta' Iżrael id-demm ta' ħaruf kien ifisser il-ħelsien tal-poplu kollu, issa li bent Alla li sar qaddej, ir-raj li sar ħaruf, mhux qed jidħol għall-poplu t'Iżrael biss, iżda l-ħelsien tad-dinja kollha, għall-umanità kollha. Aħna ngħidu l-ħaruf tal-Alla li jneħħidnu bit tad-dinja u San Ġwan isemmi dal-fatt fil-bidu tal-missjoni